Fit u frut minn Dxer. Bonġu, lodwa tajba, kif intom? Ġurnata oħra, ġimgħa ġdida, u għalina wkoll skeda ġdida ta' TVAM, id-disa' xhur ta' TVAM li ser inkunu magħkom ta' kuljum mis-sitta u nofs sat-tminja u nofs. Jiena Clara Farrugia, din is-sena l-produzzjoni u TVAM kellhom ix-xorti jarġgħu jgħiduli biex nippreżenta TVAM, kont nagħmel TVAM iktar kmieni fis-snin li għaddew. Ma Quintin Sherry u jena ninsab onorata u nixtieq nirringrazzjhom tal-li raġgħu f'dawli dan il-programm. TVAM ser ikun imballat mimli daqs bajda bħas-soltu. Ser ikonna diversi suġġetti li ser nkunu din naqsmu magħkom, ser nitkellmu dwar il-mużika, ix-xjenza, l-arti, insomma, it-trobbija, ser nitkellmu dwar trattamenti ta' żbuħija. U ser ikonna wkoll il-famuż sufan. Aħna diġà ħriġna niffilmjaw. Morna fil-lokalitajiet, tkellimna mal-pubbliku, smajnikom, smajna l-istorja tagħkom u dawn ser inkunu qegħdin narawhom ta' kull ġimgħa fi spot żgħira sabiex naraw x'għandkom xi tgħidulna. Nixtieq nfakkar ukoll illi aħna għandna il-Facebook page TVAM. Intom tistgħu tagħmlu kuntatt magħna, il-produzzjoni ser tkun qed tweġibkom, taqsmu magħna l-istorja tagħkom. Forsi xi storja li smajtu tixtiequ li nitkellmu dwara, possibilment anke tiġu fl-istudio smana u titkellmu hawnhekk magħna live waqt TVAM. Ta' kull filgħodu wkoll ser ikonna il-kelma pożittiva. Nitlob id-dereġija ttellalna l-kelma pożittiva ejja ħanibdew b'ħafna pożittività il-ġurnata. Mela, ikkumpatuni għax ma tantx nara u ħanibdew naqraw il-kelma pożittiva. Għati mill-ftit li għandek għax meta tagħti se tirċievi ħafna iktar. Tgħallem apprezza dak li tirċievi mhux kemm jiswa flus li jgħod imma kun grat ta' kull ħaġa li tirċievi żgħira kemm żgħira. Tinsiex li dak li qlajt ġej mill-qalb minn qalb mimlija imħabba li tiswa ferm iktar flus. Kemm hu sabiħ li tagħti u kemm hu sabiħ li tapprezza. Uħud jgħidu meta tagħti rigal meta nagħti rigal. Inħossni kuntent daqs li kieku qlajtu jien. Hemm min jgħidlek jiena meta mmur nixtri rigal, nixtri dak li kieku nixtieq naqla jiena u dak ifisser illi l-bniedem vera jkun ta' dak ir-rigal minn qalbu. Imma lilin mill-affarijiet materjali ejja nitalmu napprezzaw ukoll affarijiet forsi aktar sempliċi. F'ħajja maġla, ħajja stressanti forsi li l-ħin kollu naħdmu. L-affarijiet sempliċi saru daqsxejn diffiċli l-hom il-ġurnata forsi dik il-passiġġata fil-kampanja, dik l-esperjenza mal-familja, mal-ħbieb il-ħin li nagħtu lill-familja tagħna, dan sar ikun daqsxejn diffiċli f'din il-ħajja maġla li qed ngħixu. Imma ejja napprezzaw lil dawk in-nies illi jsibu ftit ħin u jqattaw il-ħin magħna u jaqsmu l-esperjenzi magħna. Il-programm ser ikun sad-disan Esquart, ser inkunu wkoll qed naraw Fit Kids, ser ikonna wkoll l-aħbarijiet, it-temp, u ser nitkellmu dwar suġġetti vari iktar tard fosthom ser niltaqgħu mal-persuna li huwa inkarigat mill-iskeda Franz Lija ser jispjegalna ser inkunu qed naraw ta' kuljum minn ġurnata l-oħra. Ħanamlu waqfa qasira reklami, kif niġu lura nibdew bl-ewwel suġġett.